Mela, nilqaw maħna lil-Mario Mallia, l-Ministru Edward Zambit Lewis, lil-Martes Portelli u lil-Marlin Farrugia, u nibdew mill-ewwel id-dibattitu, ħanibda bik, Martes. Mela, hemm Mart Pembroke illi se tinbih il-kumpanija privata u intom qed tgħidu li hemm xamma qawwija ta' korruzzjoni. Sa din il-kumpanija DB Group ġifieri qed jgħidu li intom kontu qed taċċettaw id-donazzjonijiet minn għandhom u anke qed jinsistu li qed iħallsu l-paga ta' żewġ uffiċjali għolja tal-PN. Xi twieġeb għal din naturalment u kif tispjega li minkejja li kontu qed tgħidu li hemm il-korruzzjoni għajtu xorta tiġibu l-flus minn għandhom speċi ta' jiġi flus tal-korruzzjoni. Peppi, sfortunatament, illum aktar kmini wara nofsinhar il-Kummissjoni Elettorali ħarġet stqarrija kategorika fejn hawnhekk qalet ċaru tont u kixfet il-falsità tal-Gvern tal-lum u niddejjaq ngħid il-gideb tal-Gvern tal-lum. Illum għandna Gvern illi dil-ġimgħa ħareġ jgħid illi jagħmel kollox skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mu veru xejn imgidbin mill-Kummissjoni Elettorali illi l-reġistrajtu l-partit illi l-reġistrajtu d-donazzjonijiet l-ħriġtu l-accounts, ma għamiltu xejn, nara b'neqedin Martes. Ma reġistrajtu. Ma fimx id-domanda Ġejja risposta Ministru, ġejja Ministru risposta. Il-risposta Martes, jimporta. Il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni, il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni kien għaddej jinnegozja il-pre-electoral deals. U llum dawk il-pre-electoral deals qegħdin issarfuhom u waħda minnhom huwa preċiżament il-proċess tal-ITS. U ħanibda ngħidlek għaliex, mela, li kieku kellna nikklassifikaw xem ħażin bid-deal tal-ITS nistgħu nikklassifikawhom f'erba' punti prinċipali. L-ewwel nett għandek il-proċess kollu mill-ħruġ tat-tender saloti tal-adjudication innifisha. It-tieni punt huwa il-valur tal-art. It-tielet punt huwa għalaq bistu l-iskrutinju tal-Parlament, għaliex ma ġejtux il-Parlament. U r-raba' punt huwa għaliex dak il ġi propost minn DB Group huwa kontra l-local plan tal-lum u mhux biss, immur kontra il-liġi li għadu kif għadda dal-Gvern fuq l-FAR policy fejn wieħed jista' jibni it-tornijiet. Issa Martes, tista' tirrispondi li fuq di-domanda wkoll ġifieri vera tkellim, hija tajjeb imma qed insaqsik. Tu għal-beneficju tad-dubju. Illi daw huma stess qed jgħidu li taw id-donazzjonijiet minn dal-grupp li qed tgħid li hemm il-korruzzjoni. Allora da ġiġi flus tal-korruzzjoni li kontu qed Definittivament illi lew se ngħid għaliex. Jekk dan il-grupp ta' donazzjonijiet, l-ewwel nett id-donazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista huma kollha reġistrati mhux bħal tal-Partit Laburista. Anka din tad-DB Group irreġistrata. U sallum għajdulhom in-nies il-għala ma rreġistrajtuhomx. Għajdulhom in-nies il-għala ma rreġistrajtuhomx. Hija reġistrata tad-DB Group. Hija reġistrata tad-DB Group id-donazzjoni. Kemm il-Partit Nazzjonalista ma jinxtarax. Dak li ħareġ illum huwa li l-Partit Nazzjonalista ma jinxtarax. U jekk id-DB Group kien min għalih illi jekk se jagħti donazzjoni se jixtri s-silenzju tal-Partit Nazzjonalista, ma rnexxilux. Id-deal intom għamiltuha Ministru mhux aħna. U jien nispjega lek. Saħħa tal-Onorevoli Mario De Marco għamilha. Jiġifieri inti qed tgħid li l-proġett tiegħek mhux tajjeb. Mela. Intom ma reġistrajtux u din hija xi ħaġa li ma nistax nifhem għaliex ma reġistrajtux. Għaliex għadkom. Għamiltu liġi. U intom stess. Għamilni aħna. Esa iva għamiltu liġi tajjeb. Mbagħad il-partit ma reġistrajtux. Il-liġi. Jimporta mali. U hija dak il-ħin mhux għallu. Il-ħaddieħor ħatlu huma. Għax il-PN qed nindirizza jew tnej PN. Mela. Oppożizzjoni. Niddiskutu, inkomplu niddiskutu. Il-liġi. Il-Ministru. Kompli, Ministru. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti
għamilha qed inħares quddiem in-nies u nħares f'għajnej kulħadd, partikolarment Simon Busuttil li qiegħed hawn li ma għandu jkun hawn. Għamilha l-Partit Laburista, ħadd m'għamilha. Il-Partit Nazzjonalista. U akkużatkom. Il-Partit Nazzjonalista il-Kummissjoni Elettorali. Il-Partit Nazzjonalista fi kwart ta' seklu. Sirtuha, għajdilhom il-għala ma reġistrajthomx id-donazzjonijiet. Importa. Għaxem il-xalata, Martin. Nafli il-xalata, għandek xi twieġeb hemm barra. Għandek xi twieġeb hemm barra lil dawk l-anzjani li qegħdin jistennew il-mediċini il-dik il-mara li trid id-dar tal-housing. Għatiha fax qed toħod lil-ħin. Mela. Kien il-Partit Laburista biss li għadda il-liġi tal-finanzjament. U l-Partit Laburista kissira Simon Busuttil. Sirtuha intom għandek id-dikjarazzjoni mill-Kummissjoni Elettorali. Hemm emenda ħarġa sqarrija llum. Ħarġa sqarrija llum il-Kummissjoni Elettorali. Din hija. Jimporta. Kompli Edward, kompli. Mela. X'qed tgħidilna l-Kummissjoni? Qed tgħidilna parti mill-istatut illi aħna konna daqshekk trasparenti li għaddejna liġi aħna. Konsens tal-oppożizzjoni. U aħna mill-niew intom. Permettili, kien hemm statut illi ma kellux il-parti xiġri minn xogħol ta' partit politiku xiġri mill-assi tagħhom. Aħna qed ngħidulhom fil-ġimgħat li ġejjin, fit-3 ġimgħat, 4 ġimgħat li ġejjin, ħanaddu mill-laqgħa ġenerali annwali għax aħna għandna mill-laqgħa ġenerali aħna għandna strutturi demokratiċi. Ħanaddu biex fil-frattemp jieħdu donazzjonijiet. U ħanippubblikaw id-donazzjonijiet. Il-Ministru. Fuq l-ITS. Biex tibqa' tiġbor donazzjonijiet. Fuq l-ITS. Meta tirrompu il-ħin qed min qed jinterrompi. Fuq l-ITS. Mela, jiena fuq l-ITS per square meter da minnu il-negozjant li ħal konċessjoni. Ete ħallas ta' fuq sew. Ete ħallas 4,000 darba. Daqs kemm ħallsu l-konċessjoni ta' Smart City. 1. Issa, dan ġi ċertifikat mid-Deloitte. Issa Deloitte hija ditta internazzjonali mid-Deloitte. Martes, ma nistax nagħti kasek għax inti fuq l-American University. Mhux fuq l-ammonti, inti qed tinna ħajola l-ġin. Jien ħanati kas lilek, tajtinna ħajola l-ġin, ħaneħdok bis-serjetà lilek. Okej, mela, ikkonkludi, ħalli nisimgħu. Dan huwa proġett. Illi se jħaddem 1,500 ruħ. Komplessivament se jonfoq 300 miljun. Għalfejn se jagħmlu. Kombinazzjoni da se jagħmlu. Għax għandna rekord turistiku illi aħna f'4 snin ġibna 900,000 turist. Illi intom għamiltu minn najtin najġitu. Minn dak il-proġett. Simon Busuttil ħanibqa' niġru waraj ħien. Ħalli weġibni jekk hemmx negozjanti oħra illi ħallsu pagi iktar dik weġibni. Ħanibqa' niġru waraj. Nirringrazzjak. Mela, ħaniġru waraj. Ħanaraw kemm populi. Mela, għax irtindaħħal daw it-tnejn. Mela, dan huwa Ministru li għandu memorja verament qasira. Is-sena l-oħra il-Ministru Zammit Lewis meta mistoqsi fuq is-sejl tal-ITS ma rridx iwieġeb farfar ma kienx komdu għallhom morru għand Project Malta. Morru għand Project Malta x'int ma kontx komdu. Vera xejn. Project Malta. Mexxa Marlene. Tourism Ministry point fingers at MDA. Please, Marlene meta ħarġet il-biċċa xogħol li skoprejna li il-Partit Nazzjonalista qed jirċievi l-flus minn DB Group. Inti ħriġt all out kontrija qed li din hija kriminali, qed li hija kriminali. U fl-istessin tgħid li se tagħmel koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista. Nara hemm kontradizzjoni jiena kif se tagħmel koalizzjoni ma' xi ħadd illi qed tgħid li qed jagħmel xi ħaġa kriminali. Ħanibdew daqsxejn fatti imma għax il-fatti naħseb in-nisem barra. Ta' minn iċċarawhom si kan sewwa. Mela.
Nistaw waqfek Marli, nistaw waqfek biz. Wieġibni, għalċi rridu nifqu, mela le. Rridu nifqu għal-waqfa qasira ta' ftit sekondi neġa niġu lura. U twieġeb Marli. Marli. Ejja ħalli nistabilixxu l-fatti għax hemm barra nies imħawdin bl-ikra. Naħseb kulħadd jaqbel u kulħadd jaf li aħna tellajna gvern laburista. Naqblu? U naħseb il-koll naqblu illi huwa l-gvern illi jikmanda ġol pajjiż. Taħdan il-gvern laburista li tellajna jiena u intom u żammit Lewis, biċċa art tal-poplu illi tiswa l-fuq minn 200 miljun natat malajr, mhux bħal konferenza ġenerali straordinarja li setaw għamlu l-Partit Laburista biex jirranġaw irwieħhom mal-Kummissjoni Elettorali, dik għaddew 6 xhur u għadhom m'għamluhiex. Imma dil-biċċar tatat malajr lil dan il-negozjant ewlieni bi prezz ta' fl-inverted commas 60 miljon, imma meta tħares lej il-karti, inti tara illi dan ħajħallas 5 miljoni dawn, 10 miljoni fuq 7 snin mingħajr maxxijiet u l-komplement jiġborhom meta jbih appartamenti. Flok illi parti minnu laqqas biss jistgħu sal-lum jibnew appartamenti. Tajjeb, u mbagħad xi darba iħallas. Issa jiena għalfejn niġi nitbaqbaqgħu. Għax jiena naqsam ħajti magħkom u naħseb kulħadd jixtieq illi t-tfal tiegħu ikollhom loan iggarantita mill-gvern mingħajr interess, mingħajr interessi. Naħseb kulħadd jixtieq illi dik il-lista twila tal-housing meta l-kera ola infern u qed tkompli tola insolvuha u nagħtu n-nies fejn joqogħdu. Naħseb kulħadd jixtieq illi flok ikollu għajnuna fil-pensjoni, zida fil-pensjoni ta' 300 euro, nagħtu żieda li tirrifletti l-għoli tal-ħajja. Naħseb kulħadd jixtieq illi flus il-poplu u l-ġid tal-poplu jieħdu l-poplu u jitqassam għal ġustizzja soċjali kif suppost ġed dal-pajjiż. F'dan il-każ. Ħalli rispondi kollox. Ħalli rispondi kollox. Mela. F'dan il-każ, jekk il-Partit Nazzjonalista għandu xi problemi illi għandu jsolvi fejn jitlu donazzjonijiet, aħna bħala gvern laburista meta għaddejna l-liġi stajna ma ħallejniex lok fejn dawk l-affarijiet isiru għax lok għaddejna liġi nofskedda stajna imxejna għal-finanzjament pubbliku ħalli l-partiti kemm tal-Labor, kemm tal-PN u partiti oħra. Eżatt, kuritnija il-Partit Nazzjonali. Il-Gvern Laburista ma għamilx. Il-Gvern Laburista. Mela, okej, ora, mela, importa, ninsaqsik il-Gvern Laburista kellu ċans illi dan l-abbuż fil-donazzjonijiet u dan il-pro-business żejjed tajjeb, il-business friendly żejjed, għax tajjeb li tkun favur il-business, imma li tkun friends of business minn uġol business, mux tajjeb. Il-partit, Marli, inti li dawk li għamlu il-nazzjonalisti. Qed ibiħ il-poplu biex ibaxxi 4 min-nies. Qed ibiħ dak kollu tal-poplu biex ibaxxi 4 min-nies. Imma inti qed il-partit. Marli. Qed jitradixxi il-prinċipji ewlenin laburista. Fuq il-Partit Laburista. Imessu jissu. Ok, mela. Ok, inti qed innax fuq il-Partit jimporta Marli. U tfal tagħna biex jixtru dan jistgħu. Ok, ġifieri. Ok, jisaqsejtek imma. Inti ħatta bi kbira li daw il-nazzjonalisti aċċettaw il-flus. Isek issa kwitajt bil-ġara. Ma kif tista' tkun ma dal-partit? ħaġa. Niċċaraw kollox. Ħaġa, illum aħna waqqafna il-Partit Demokratiku. Għandna partit għalina. Issa, l-oppożizzjoni tal-pajjiż hija magħmula minn dawk il-partiti li mhumiex fil-gvern. Il-Partit Demokratiku huwa wieħed minn dawn il-partiti. Biex aħna niffurmaw gvern alternattiv kredibbli prospettiv, aħna nfittxu illu nibnu fuq it-tajjeb ta' partiti oħra jingħaqdu magħna ħalli fil-mument aħna nagħtu ċans lil poplu Malti Wawċi jeħles minn dan il-gvern korrott. Mario. Korruzzjoni. Jimporta daqshekk Malli. Mela. Mario.
U batu l-Sammit Lewis miskin. L-uniku wieħed li għandhom sura ta' nies batu ħaw. Għax ma ġabx il-tal-proġett. Ok, jimporta? Tant kellhom x'jaħbu. Tant kellhom x'jaħbu illi l-art tal-ITS naħħewa minn idej Sammit Lewis għax dak tat-turizmu suppostu u tawa l-projects Malta fejn l-iskandli kollha saru. Messhom jistħu. Ok, mela, Mario. Le, fuq il-biċċa xogħol. Mela, ibda minn tal-Partit Nazzjonalista u ġara u minn tal-ITS. Mela, jiena fuq il-biċċa xogħol tal-ITS għalija wieħed mill-ikbar skandli apart il-fatt li l-prezz tal-art huwa dak li hu. U apart il-fatt ukoll li l-Prim Ministru fil-qal li ħadd tiġi tiswa 60 miljun u f'daqqa waħda ġiet tiswa 15 miljun. Però apart dak l-argument, Ministru, naħseb jiena in-nistem barra jinkwetahom ukoll il-fatt illi biex isir dal-proġett l-ITS li bħalissa hemm San George biex jiġi trasferita Smart City, ma nafx hekk għandkomx idea, ħajġi jiswa li kaxxa ta' Malta mill-flus tiegħek u tiegħi 74 miljun. Tawla għaxxennejt għaliex l-ITS u transfer tal-ITS. Mario. Iġifieri, apart il-fatt illi mela ħanet il-flus bħala pajjiż għalli saret direct order lil xi ħadd tajjeb minnar ma ħarġet tender. Li ħarġet tender? Ħarġet tender u Importa kellem il-Mario. Importa, Mario. U Peppe nispjega għaliex. Importa. Veru xejn. Bħalissa. Korrett. Taf Mario. Taf xed jiġri meta qabżu xulxin, ma tifhimkom ħadd u qed taħlu riex. Suppost nipprova nitkellem. Mela, Mario, fidejk, Mario. Mela, kont qed ngħid illi bdiet direct order u rajt lil kumpanija partikolari u mhux hekk ġiet ejja. Il-pubbliku ħajitla fil-flus minn kemm tiswa l-art. Plus dik għandek l-74 miljun bit-transfer, rajt, tal-ITS fi Smart City. Plus ukoll ma nistax biċċa xogħol. Li l-pubbliku għan barra wkoll irid joħroġ il-flus tajjeb biex nagħmlu tajjeb għall-infrastruttura ta' dak li ħajitla tal-mostrużitajiet li ħajtilgħu. Daw kollha huma miljuni kbar minn fejn ħajħorġu mill-flus tan-nies. Tajjeb, jiġifieri Carmel Cacopardo qal Mario Carmel Cacopardo qal il-bieraħ fid-disset qal li il-Partit Laburista u il-Partit Nazzjonalista bil-ħaġa illi ġrat illi aċċetta l-flus minn għand id-DB Group u dawet jgħidu li ħarsu żewġ impjegati fit-48 sija tilef il-kredibilità kollha li kellu fuq governanza. Taqbel miegħu inti? Iva. Għas sempliċi raġuni illi l-ikbar diffikultà li għandna bħalissa bħala pajjiż hija l-idea tal-fiduċja fil-politika. Qed nagħmlu l-affarijiet litteralment billi nawġu l-liġijiet, nippruvaw naraw minn fejn għaddu, sempliċiment because we don't want to call a spade a spade. Meta ġejna biex nagħmlu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, l-Alternativa Demokratika kienet ilha 30 sena. Tajt li l-finanzjament tal-partiti ma jistax jibqa' jiddependi tajjeb minn nies privati illi jagħmlu tajjeb għall-partiti. Għax dik tfisser li jkollok il-big business li jdaħħal il-partiti fil-but u kellna numru ta' sitwazzjonijiet u jien ninsab moralment konvint u kien hemm numru ta' sitwazzjonijiet fejn dan kien evidenti. U naħseb l-unika mod kif din ma tiġrix f'soċjetà verament demokratika hija li jkun hemm finanzjament tal-partiti mill-istat stess. Għax jekk ma tagħmilx hekk qed nispiċċjaw li jkollna partiti politiċi li jispiċċjaw fil-bwiet tal-big business. U di ħatibqa' tiġri sakemm din biċċa xogħol ma nagħtux każa. Issa x'ħarġet din biċċa xogħol. Isna issa qed naqblu li għandu jkun hemm xi forma ta' finanzjament mill-istat. Meta Mario l-Partit Nazzjonalista kien diġà qabel ejja ngħidu l-verità issa jew kollox jew xejn. Ħansaqsi lill-Ministru. Mela, Ministru, taqblu mal-finanzjament tal-partiti mill-istat. Jimporta. Ħodu paċenzja. Ara, kollu
totally out of point, u ħanajt għalfejn. Qed nitkellmu skorretti dak huwa l-bażi tad-demokrazija. Il-gvern bistajjeb, l-unika partit li ma rreġistrax il-partit tiegħu. L-unika partit li ma rreġistrax id-donazzjonijiet. Dan huwa l-unika partit korrett. Kulħadd qed jemlek mitlu fil-lejla. Qed nitkellmu. In-nies qed jgħixu ħajja fuq il-finanzjament tal-partiti. Għax kien il-Partit Laburista illi kien hemm fajl taħt il-Partit Nazzjonali. Għaliex ma rreġistrajtu? Illi da mhux qabdu Għajdilhom il-għala ma rreġistrajtu. Ma qabdu l-kamla. U kif lajniet? Għajdilhom il-għala ma rreġistrajtu. Abadna l-ħadd. Għax tant għandkom donazzjonijiet deħlin li ma tridux tinkiexu. Kemm inti pastaża. Iqaf, Ministru. Mela, se jkolli nagħlaq il-microphones. L-unika ħaġa nistgħu nagħmlu. Taqbżux fuq xulxin. Ħanti ċans itkellem. Jekk int kapaċi Mela, issa Ministru, issa tibqax għax imbagħad qed tipprova ssaqsija. Tirrispondi. Mela. Il-diskussjonijiet tal-finanzjament tal-partita ġaba il-Partit Laburista li għadda liġi. Għadda liġi illi se jkun qed jottempora roħma. Però taf il-pastazata illi ma semmewx il-kollegi. Paċenzja din. Illi għandek il-Simon Busutti. Illi fil-moment illi kien mari sejjer jekk jiena sewwa u l-verità bl-istess idej qed iċempel in-negozjanti biex iħallsulu l-pagi per. Kif tidni nieħdu bis-serjetà Simon Busutti. Kif tidhom in-nies hemmhekk u t-telespettaturi tu jagħmel invoices. U minn hawn ngħidlu għamilt aġir illegali Simon Busutti l-fals. Għaliex inti fil-moment illi qed titħaq bin-nies u toħroġhom fit-toroq, iċċempel il-big business. One, tagħmel iċ-ċedoli u tagħmel lill-fatturi biex tgħidilhom dawk mhux pagi, dawk kienu riklami u minn hawn ngħidlu. Ġib li reklami fejn huma Simon Busutti. Tini l-invoices. Ħadd Martes wara din waqfa tal-bejt. Missu issa. Fuq l-ITS. Għax Mario ma nistgħux. Mario għajjem punt importanti li nixtieq wieġbu. Mario, fuq l-ITS, ippermetti. Mela Mario qed jgħid. ċaqlaqna l-ITS biex inħallu l-istess ħaġa. M'għandu x'aqsam xejn. L-ITS kif inhu bħala skola beda taħt il-Partit Nazzjonalista u jien fejnu tajjeb huwa tajjeb. Kien proġett turistiku li dak iż-żmien għallem in-nies u għamel sew lil-lum mibki Mike Refalo. Ippermettili lil-lum mibki Mike Refalo għamel sew li għamel. Aħna li se nibnu Smart City, mhux l-ITS l-iskola li aħna se nibnu Lukanda Forstar. Capacity minn 700. Paċa fil-hemm kemm Fil-break rajt ftit il-kummenti fil-Facebook li qed jgħidu nies intom x'qed tirrispondu l-mistoqsijiet tiegħi. Nispera li għalmelu f'dit-tieni parti tirrispondu lili. Mela, ħanibda bik Martes għaliex il-Ministru diġà mhux ħażin ħin. Mela, saqsejtek fil-bidu se nerġa' nsaqsik issa. Għandek li Simon Busutti illi waqt li qed jgħid li hemm xamma ta' korruzzjoni qed jaċċetta l-flus. Donazzjoni u issa qed jgħidu wkoll illi qed jimpjegaw żewġ minn nies u qed iħallsu żewġ minn nies. Ma talaħħiġ di kontradizzjoni. Ejja ngħidu eżattament x'ġara. Il-Partit Nazzjonalista bħal Partit Laburista u bħal partit ieħor kwalunkwe s'issa fl-istorja jieħu d-donazzjonijiet bħalma ħadu l-Partit Laburista bid-differenza illi l-Partit Nazzjonalista jirreġistrom u l-Partit Laburista le. Id-differenza qiegħda iva. Fuq il-Partit Nazzjonalista fuq Dr. Busutti. Jekk Silvio De Bono tad-DB Group ħaseb illi għax se jagħti donazzjoni lill-Partit Nazzjonalista l-Partit Nazzjonalista se jagħlaqlu ħalqu kien żbaljat. U allura jekk qatt kien hemm ċar x'inhija l-intenzjoni ta' Simon Busutti hija din ċarissima. Importanti, Ministru. Illi Simon Busutti l-ġija mid-donazzjonijiet ta' Silvio De Bono. Ħadhom imma. Mhux ħinra illi hemm xi ħaġa tinten ma mhix bħalkom ta' ma mhix bħalkom ħareġ u għal din hija dil illi tinten u tant tinten. Wara li nqabad bidu fil-handbag. Le laqgħa xejn.
Tant hija din tinten, speċjalment fejn jidħol il-valur tal-art li qabel ħriġna l-break ikkonferma l-Ministru stess. Mario Mallija staqsih u għamel paragun tajjeb ħafna dwar l-ITS ċinħat tiġi rilokata Smart City. Il-Ministru għal Washington ma tifhimx, għal hemmhekk se nagħmlu hotel, se nagħmlu l-iskejja l għalhekk ġiet tiswa 75 million, mela għajd li naqra. Għaliex ta' Dibi Group li hotel ukoll se jagħmlu ftit appartamenti beħejtu ilu 15 million. 15 million ġol Golden Mile ta' Malta, ħanamillek paragon ieħor. Ħanamillek paragon ieħor. Ħanamillek paragon ieħor. Is-sena l-oħra, issa naqralek il-kuntratt, is-sena l-oħra intom bħala gvern ħriġtu biċċa art għal bejħ ta' 650 metru kwadru ġewwa Paċeville ukoll. Mhix Seaview, in-naħa ta' fuq fejn hemm l-istyle ġbad. Mhux tal-Lovembrow dik. Dik għal dik il-gvern. Sibtek se semmi tal-Lovembrow. Dik il-gvern 650 metru kwadru bieħa 3.2 million. Imma ta' Silvio De Bono 24,000 ġifieri 40 darba ikbar. 40 darba ikbar. Taf kemm biħielu? 5 miljoni. Bl-istess paragun. 5 miljoni, mbagħad 10 miljoni. 10 miljoni, 15 miljoni meta jgħid Le, għandek żball. Taqra li biċċa. 7.5 tal-kuntratt. Il-kuntratt jgħidlek illi. U ċens fis-sena kemm? Dibi Group se jħallas 5,000 cash down on contract. 5 miljoni cash down on contract. 10 miljoni fuq żmien ta' u ċens fis-sena. Imbagħad ħanajdlek ukoll x'int morru klawżola 8.2.2. Tkun teknika Marti. U l-fidi ta' xnuf staf minn ħajlasom minn ħajixtri il-flettijiet. Ħanati eżempju ikkonkludi. Fort Cambridge. Fort Cambridge li wkoll hija ħafna iżgħar mill-art li tajtu intom. Dik hemm 54 million cash on contract. 8,000 metru kwadru taħt amministrazzjoni preċedenti imbijat 54 million u intom sit 3 darbit ikbar beħejtuh 5 miljoni. Ok, Marlin, rispondini di domanda, please. Jekk joġobkom. Għajdilhom Smart City. Ngħidlek ukoll. Għalhekk neħħejnihom 4,000 iktar minn Smart City. Ok, ġbarna, għajdilhom Smart City. Ħallejtuh Desert Għalhekk City. neħħejnihom minn nazzjonalisti. Zammit Lewis, għalhekk neħħejnihom. Ok, mela. Qed tagħmlu għar minnhom. Marlin, Imeskom tisfu. Marlin. Imeskom tisfu. Marlin. Qed tagħmlu għar minnhom. Marlin, importa. Għar minnhom. Ok, importa. Issa, child care check. Għazbissa sejtek, Marlin, għanini. Mela, importa, mela, Marlin, mela, jiena tinsaqsik dil-ħagġa, mela, inti isek bħal donna, kett nifhem sew, kont irrabjata li ġara fil-Partit Nazzjonalista fil-weekend li għadda. U fl-istess ħin, però, qed li kriminali, però fl-istess ħin, tiniċa, fl-istess ħin qed taċċetta l-ħaġa isek, titkompli magħhom xorta. Imma bl-istess mod li aċċettajt di tal-PN, ma stajtx bqajt fil-Partit Laburista u taċċetta wkoll il-ħaġa. ħaġa, mela. Il-punt huwa dan. Il-Gvern Laburista sa taġabar 140 miljun xiferra għal bżonniet tal-poplu u minn flok tafaħom fil-but ta' negozjant. Dak huwa l-punt. Huwa l-gvern illi jikmanda u ħadd iktar. Il-Gvern Laburista kellu ċans jagħmel liġi fejn la jħalli n-nazzjonalisti u laqqas iħalli lilu nnifsu jobrom minn fuq il-poplu, minn fuq il-negozjanti. U iva, u ħanajdilkom għaliex iva lesta illi nagħmel koalizzjoni mat-tajjeb tal-PN, ħanajdlek għaliex per. Għaliex. Imma ġifieri tajjeb fil-Label m'hemmx. Mela, m'hemmx, għawda tajjeb ara. Għalek batu lilu, ara tal-para ma batuhom xaw, lilu batu. Imma, ħanajdilkom għalfejn iva. Matoni bezzina, ħatamela ġifieri. Bezzina l-lum rektilkom li ħanajdilkom. Matoni bezzina. Ngħidlu pubblikament. Missu Ministru, mhux se jkollok ċans l-applikazzjoni, missu jistri. Le, mhux se naqsu minn ħin xejn. Imma min qed jinterrompi qed inżommu l-ħin, isna ta' tfal vera ma kikonna nagħmlu. Irrid ngħid ċaru tonti li aħna stidilna lil Dr. Chris Cardona, il-Ministru li kien li huwa msiefer, u stidilna wkoll lil Beppe Fenekadami li huma ilu daħal li huma ilu ma nafx għalfejn tibbujaw daħal l-isptar
jagħmel operazzjoni u nawgurawlu fejn anta malaj. Ma setax ikun magħna x'indispost. U nawgurawlu wkoll ħanajlek iva għalfejn. Iva lesta li nagħmel koalizzjoni fuq dak li hu tajjeb f'tal-Partit Nazzjonalista bil-punt u l-kundizzjoni, ovvjament, di waħda minnhom li jkollna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti li ma tħallix lok għal dan l-abbuż. Imma għalfejn? Għaliex ħanajlek. Dak kollu li jagħmel il-Labor issa u kollu tajjeb, imma x'inhuma? Jekk beħ ċittadinanza, min ġaba ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea? Il-Partit Nazzjonalista. Jekk għandu biljun euro fondi Ewropej, min ġabhom? Il-Partit Nazzjonalista. Jekk biħ il-BWSC biex jisalva l Malta, il-Cancer Factory li għadha d-daħħal, min għamilha? Il-Partit Nazzjonalista. Jekk għandna l-istituzzjonijiet. Jekk jogħġbu. Ok. Jekk kompli, Mali. Jekk għandna l-istituzzjonijiet fil-pajjiż li ma istituzzjonijiet il-Partit Laburista li tellajt jien qed iħott, qed ikisser min għamilhom l-istituzzjonijiet? Il-Partit Nazzjonalista. Mela iva, il-Partit Nazzjonalista għamel żbalji kbar u ta' dawk li żbalji ħallas u jien kont l-ewwel waħda u ġejt ngħidilkom neħħuh għax għandu bżonn żmien fl-oppożizzjoni ħajranġa u neħħejtuh. U jien flimkien magħkom poġġejna gvern laburista li suppost huwa gvern tal-ħaddiema. U minflok iwieżed il-ħaddiem, iwieżem biss in-negozjant għaskapitu tal-ħaddiema. Ittradixxa l-ħaddiema. Ittradixxa l-ħaddiema. 140 miljun ħadhom minn ġuħal u likom biex itihom f'but ta' negozjat. Mali, meta tajt Mali, meta tajt Mali. Jimporta? Ok. Tista' tisbdan fl-tlili. Malta l-ewwel u qabel kollox kien jgħidilna minn top. U dawn il-but l-ewwel u qabel kollox. Għaddilek il-ħin. Assistan saqsi. Għaddilek il-ħin. Mela, Mario. Intom, il-Ministru tal-Finanzi, il-bieraħ f'Extra, għal, illi n-nies ma jridux illi jħallsu biex jiffinanzjaw il-partiti, għadhom ma jridu dil ħaġa. U naħseb di vera, nħossu ġifieri, ma naħsibx illi. Inti mhux qisek meta tajt isma' għandhom jiġu il-finanzjament tal-partiti ġifieri li mit-taxxi tan-nies imorru għand il-partiti. Jien naqbel magħha ta' 100% ġifieri, imma n-nies jidher li mhux qed jaqblu ma' din ħaġa. Dak naħseb x'jaħseb il-Ministru tal-Finanzi. In-nies taħseb li favura. In-nies favura. In-nies taf xi jħossu. Meta jkollok sitwazzjoni fejn iħossu darba wara l-oħra li il-partiti, partikolarment fil-Parlament, tajjeb, huma fil-but ta' negozjanti l-kbar. Għax id-deċiżjonijiet li jittieħdu f'dik iċ-ċirkostanza tmur diametrikament kontra l-interess nazzjonali, partikolarment l-interess tan-nies li huma l-iktar vulnerabbli. Ġi kieku kellna npoġġu żewġ affarijiet fuq il-bilanċ, tajjeb, fuq il-miżin, naħseb jiena u tippreżenta b'dan mod, in-nies jifhmu għalfejn għandu jkun hemm finanzjament tal-partiti mill-Istat, għax dik tfisser li jkun hemm garanzija ikbar illi l-partiti jistgħu jaġixxu mhux għax xi ħadd jiġbdilhom l-ispaga, mhux għax xi ħadd meta jkunu fil-gvern tajjeb jgħid ħanrox erba' soldi ħalli forsi tiġini tajba u nispiċċa nbiddel policy mingħajr ma nkun għamilta pubblika l-biċċa xogħol. Għax let's face it, id-deals tar-raba' solar kienu u baqgħu hemm u naħseb madwar dil-mejda. F'dil-ġimgħa kien hemm tar-raba' solar. Ismani. Ejn naqblu kollha flimkien. Ministru, ejn naqblu. Ministru, Martes, Mario, sejrin tajjeb. Kellna Simon Busuttin li nqabad bidu ġol handbag. Biex ħadd ma tiġi raba solar. Ħadd ma jinqabad. Ma nafx għalfejn qed ninħarqu daqshekk għax nisamu raba solar. Għax fil-verità, għax xejn. Għaliex fil-verità, jekk il-partiti politiċi rridu jfunzjonaw, il-flus rridu jġibuhom minn x'imkien. Il-liġi kif bħalissa sempliċiment tagħti il-possibilità biss il-finanzjament jiġi prattikament
pratikament irid tiġi Tallas il-pagi tal-ħaddiem. Iva tieni xans kellem biżejjed. Jien qed biex ma jirriskjawx li jkollhom il-partit imdaħlin fil-buċ, tajjeb, għandhom sistemi ta' finanzjament tal-istat li huwa ikkontrollat, tajjeb, li jkun trasparenti biżejjed li jkun ġust, però jsir b'tali mod il-partiti politiċi biex jagħmlu l-aġenda tagħhom, tajjeb, u jipproponu liġijiet li huma l-ġid tan-nies ma jkollhomx għalfejn jiddependu mill-big business, tajjeb, u għalhekk huwa investiment min-naħa tal-pubbliku illi jkun hemm il-finanzjament tal-partiti biex nevitaw li jkun hemm idejna ġol handbag. Għax let's face it, jiena semmejt ir-raba solar, semmejt il-biċċa xogħol tal-ITS u tista' tibqa' tagħmel u nista' nsemmi wkoll li kien hemm il-mijiet tal-eluf fil-Partit Nazzjonalista kien isselef Franza Vassallo u bdew ħerġin. Qed jiġrilna ġew isu bħal it-taqa ta' dwejra. Nafu li hemm mixquq fiha. Tajjeb, nistennew li hemm ħataqa. Sakemm fil-verità dejjem taqadi. Mhux tortana. Fil-verità, inbilli noqogħdu sempliċiment nagħmlu daqsxejn tikħil. Mhux hekk. Xorta hemmhekk ħanibqgħu jekk mhux se neħdu l-pass li f'dal pajjiż verament id-demokrazija nħarsu anke b'dal mod ħanispiċċaw nraqqgħu il-pannu bil-qara aħmar. We need to do it għax inkella nibqgħu skjavi ta' min għandu xi jrox. U min ibati mill-inqas huwa min jiflaħ. Ok, Mela, Marlin għandek minuta biex tikkonkludi. Mela, aħna Malta nħobbuha, nħobbu l-familji tagħna, Malta jixirqilha aħjar, nistgħu nkunu ħafna aħjar, il-Partit Laburista mhuwiex jirrifletti s-sisien tal-manifest li tellana li hija trasparenza, li hija l-lealtà lejn il-poplu tagħna. Il-Partit Laburista li tellajna aħna huwa maħtuf minn 4 min nies bħalma kien il-Partit Nazzjonalista li neħħejna. U għandkom tkunu intkom stess il-poplu li qed issegwuna li tagħmlu l-pressjoni biex il-Partit Laburista li tellajna ikun lejali lejn il-poplu Malti wawċi kollu, mhux l-4 min nies. Ok, grazzi ħafna. Mario, konkludi. Le, naħseb l-ixju fil-verità full circle minn fejn bdejna. Jien nibqa' ngħid li l-ikbar ixju li għandna bħalissa hija l-fiduċja fil-politika. U l-problema li jekk ma nindirizzaw ċertu affarijiet, tipo l-finanzjament tal-partiti semmejnija, hemm il-kwistjoni pereżempju tal-fatt li għandek il-parlamentari li mhumiex full-time pereżempju għadhom, mela dik tfisser illi issa jkollok konflitt ta' interess u ġara kemm il-darba again, tajjeb, li jkollok nies li huma fil-politika u fl-istess ħin għandhom l-interessi tax-xogħol professjonali tagħhom u jkunu f'konflitt. Mela again, x'inhi l-soluzzjoni li jkollok parlament pereżempju li huwa full-time. Il-kontradizzjonijiet bejn dak li nagħmlu jew dak li nikdbu u dak li ngħidu. Naħseb il-każ li kien hemm tal-villa ta' Tony Bezzin as a case in point, ma sax tikteb xi ħaġa u mbagħad la tagħmel xi ħaġa oħra. L-etika fil-politika in ġenerali għalija l-ikbar oxxenità kienet l-ixxu tal-Panama, ġifieri qed nitkellmu fuq gvern li suppost tagħna trasparenza u fl-istess ħin għandek kontijiet jinfetħu fil-Panama u jisu ma jiġri xejn. Jiġifieri id-diffikultà qed hawnhekk ġew illi fil-politika hemm nies li huma onesti. Fil-politika hemm nies li huma disgustanti. Hemm barra hemm nies, inkluż wieħed minnhom jien, li jiena disgustat dawk in-nies, però issa nażla. Jew li ngħidu jien m'għandix naqsam il-politika maħmuġa, tajjeb, nitfgħu kollox marriħ u nħallu l-politika għan nies li huma disgustanti. Jew inkella min huwa disgustat bħali inxamru l-kmiem, nippruvaw nagħmlu xi ħaġa, tajjeb, biex dal-pajjiż nippruvaw innatfuh. Minn persuni li jaħsbu li s-siġġu tal-potera li jom u ċens perpetu. Ok, nirringrazzja, grazzi ħafna. Mela, Martes, ikkonkludi, xtaqt insassi kifa jew le, qed isemmu ħafna illi l-għed ngħidu li d-DB Group aħna stidinniehom biex nagħmluhom intervista jew jidħlu bit-telefon, eċetera, għallunna dak li kellna ngħidu qednieh u m'għandniex inżidu iktar. Postom qed jgħidu. Ok. Naħseb inti tafu, ma xinti tajtom l-art. Mela, Martes. Kunu tafu minn Mela, Martes. Kollox tebdu. Ok, Martes. Inti,
qed jgħidu pereżempju li għandkom tippubblikaw daw l-invoice, intom qed tgħidu li tajtuhom Aħna m'għandna reklami. l-ebda problema biex jippubblikhom DB Group għax aħna il-kontratti kummerċjali li jkun hemm nirrispettawhom. Jiġifieri żomm, intom mhux qed tippubblikaw. Nixtieq nagħlaq. Simon Busuttil huwa l-ewwel kap ta' partit illi verament qed iwettaq politika onesta u ma jinxtarax tantu hekk illi meta kien hemm donaturi DB Group u nħass illi nħarġu l-affarijiet mhux bissew, Simon Busuttil tkellem ara l-Partit Laburista mhux hekk għamel ta' Gaffarena, mhux hekk għamel tal-Cafe Premier, mhux hekk għamel tal-Electrogas, mhux hekk għamel tal-ITS u jekk hemm xi ħadd illi huwa fals huwa intom jiġi għaw jiftaħru bil-liġi tal-korruzzjoni u 3 ijiem wara jmorru jiftħu l-konti l-Panama. Jiġu għaw jiftaħru bil-liġi tal-whistleblower. Imbattatu b-kwart ta' miljon direct orders l-inkawki ta' Għawdex biex jattakka lil Giovanna De Bono. Tiftaħru bil-liġi tal-finanzjament tal-partiti u ma reġistrajtux tmexxu Super One bil fuq dar in-nies għajdilna li Diabela mi feqqet titħallas kważi 70,000 Mil-Wayserf kif kont titħallas u ma tmurx. Mil-Wayserf titħallas u tieħu travel allowance. Mil-Wayserf titħallas. Mela ħatwieġeb Dik il-problema. Il-Ministru. Hawnhekk għadu kif għamel allegazzjoni żbaljatissima l-Ministru Zammit Lewis. In-nies huma l-vittma ta' kollu. Fil-mistoqsijiet parlamentari joħroġ bl-iktar mod ċar illi l-Ministru ta' dak iż-żmien Leo Brincat kien ta' risposta ħażina tant illi ġimgħa wara ikkoreġa il-mistoqsija tiegħu stess. Zammit Lewis iċċekkja l-fatti sew qabel titkellem. Okej, nirringrazzjakom, ikkonkludi l-Ministru. Mela, 3 punti fil-qasam. Intom għalli jistajku ħansa sikdi biss, bħalma sa' sejt lila. Ekki jiċċellenġawkom biex tippubblikaw l-invoices tagħkom. Jimporta, po paċenzja, il-Ministru jirrispondili. Ma, Ministru, intom, jekk jgħidulkom biex tippubblikaw l-invoices illi għandkom b'mod kummerċjali ma' DB Group. Tippubblikawhom? Aħna li se nagħmlu per. Aħna se nlaqgħu il-laqa annwali x-xahar id-dieħel. Ħanottemporaw ruħna mal-liġi tal-finanzjament tal-partit li għamilna aħna. U l-mikrofons ta' kulħadd u żommu tal-Ministru. Ħanippubblikaw id-donazzjonijiet kollha u tanti serja il-liġi li għamilna illi tixpruna lill-Partit Laburista fil-Gvern, dik is-serjetà. Lill-Partit Nazzjonalista ma minniex. Li rrid inkun naf però 3 affarijiet minn Simon Busuttil jien. Il-liġi tgħidlek iktar minn 7,000 il-liġi tal-finanzjament tal-partiti trid toħroġ is-sors. F'dak li bagħtu l-Kummissjoni Elettorali ħarġuh is-sors tad-DB Group 1. 2, jekk huma riklami, iġibinna l-filmat u jġibinna l-invoices ta' reklami, għax u għet jgħid reklami, biex jibbajpassja l-liġi kif għamel fi ċedoli. 3, challenge partikolari, challenge namililu, unħares fajneħ, jgħid li jekkemx negozjant ieħor, wieħed jew iktar, illi qed iħallas il-pagi bħalissa. Ringrazzjawkom li kontu. Il-Partit Laburista huwa l-Partit tal-ħaddiema għaliex 4 snin millum child care xejn, rekord fit-turizmu. Ok, nirringrazzjakom, grazie ħafna, nifu għal-waqfa qasira, kullu ma konfitiju.